Iż-żgħażagħ tajbin, il-problema taż-żgħażagħ mhumiex iż-żgħażagħ imma l-adulti. Waħda mid-dikjarazzjonijiet li għamel Father Fabio Attart li imexxi l-Kongregazzjoni Salesjana madwar id-dinja waqt li kien qed jirrispondi għal domandi f'laqgħa maż-żgħażagħ fil-kulleġġ Savio. Lil saċerdot li f'ħidmietu żar nofs il-pajjiżi tad-dinja u l kull fejn imur jiltaqa' maż-żgħażagħ, TVM News staqsih iż-żgħażagħ jinteressahomx mill-Knisja. Jista' jkun li ma jridux jafu b'reliġjoni istituzzjonali, imma żgħażagħ qegħdin ifittxu esperjenzi spiritwali. Il-problemi hija li ma nistgħux nagħtu liż-żgħażagħ dak li aħna għexna l-bieraħ u llum m'għadux bis-sens, irridu nagħtu liż-żgħażagħ dak li qegħdin ifittxu u nedukawhom fid-domanda u ngħinuhom jimxu f'esperjenza li tkabbarhom. Wara l-fehma li ż-żgħażagħ ifittxu persuni awtentiċi u relazzjonijiet mingħajr kompromessi. Meta dawn l-esperjenzi huma offruti liż-żgħażagħ, iż-żgħażagħ qegħdin jirrispondu, allura nirritorna għal kumment li jista' jkun li forsi jurta xi ftit. L-isfida taż-żgħażagħ huma aħna l-adulti. Father Fabio jħeġġeġ li tingħata importanza wkoll il-mużika u l-isport li qal jgħinu l-bniedem jiddixxiplina ruħu u fil-formazzjoni tal-karattru. Mill-esperjenza tiegħu imħabbat kemm inti imħabbat jekk xi ħadd jitlob li jkellmek isimgħu. Is-Salesjani għandhom 13,750 reliġjuż fit-92 provinċja madwar id-dinja. Mistoqsijati definizzjoni ta' Salesjan iwieġeb li s-Salesjan huwa Don Bosco illum. Naħseb li s-Salesjan illum propju jgħix dak li kieku Don Bosco jgħix illum. Nisimgħu liż-żgħażagħ, nilqgħu liż-żgħażagħ, nakkumpanjawhom u nofrulhom ambjenti fejn jistgħu jikbru umanament, kulturalment u spiritwalment. Fil-kariga ta' rettur maġġur tas Salesjani, Father Fabio huwa l-11 il-suċċessur ta' Don Bosco. TVM News staqsih x'inhija x-xewqa tiegħu għas-Salesjani f'Malta u fid-dinja. Aħna l-Don Bosco dejjem ngħidulu kien profondament bniedem ta' Alla u profondament bniedem tal-oħrajn. Jien dawk huma ż-żewġ affarijiet li nixtieq u li bħala kongregazzjoni qegħdin naħdmu fuq.